Illum se nagħtu ħarsa lejn almanakk bl-isem ta' Il-Pronostku Malti. Dawn l-almanakki li għandhom storja ta' madwar 100 sena ta' pubblikazzjoni se jaħduna fuq vjaġġ kulturali, viżiv u soċjali. Dawn huma almanakki monija b'informazzjoni imprezzabbli. L-almanakki kien wieħed mill-ewwel forom bikrin tal-letteratura stampata. Ġifieri din assiba kullimkien. L-almanakk kien xi ħaġa popolari, l-almanakk kien xi ħaġa prattiku, l-almanakk kien xi ħaġa li ma jswix ħafna flus. Ġifieri mill-bidu tal-istampar tista' tgħid inħoloq il-fenomenu, it-tipoloġija tal-almanakk. Pratikament f'kull pajjiż. Issa, dan l-almanakk x'tip ta' materjal kien ikun fih. L-almanakk qed nitkellmu dwar l-informazzjoni bażika għas-sena li tkun ġejja. L-almanakk ġeneralment jitlesta fis-sena ta' qabel għal dik is-sena l-ġdida li tkun ġejja. Allura għandek inti xahar, kull ġurnata tax-xahar, f'kuntest Kristjan ħajkollok il-qaddis jew qaddisa abbinata ma' dik il-ġurnata. F'kuntest astronomiku ħansejħulu hekk ikollok il-fażi tal-qamar pereżempju ħafna drabi. Ġeneralment fl-iktar forma bażika tiegħu l-almanakk se jtik dik l-informazzjoni. Wara l-1839 insibu diversi almanakki b'lingwi differenti, bit-Taljan, bl-Ingliż kif ukoll bil-Malti. X'kienu d-differenzi u s-similaritajiet bejniethom? Bħal kważi kollox fil-kuntest Malti, inti dejjem kellek it-tliet lingwi. Meta titkellmu fuq kidba, meta titkellmu fuq stampar, dejjem wieħed irid iżomm f'rasu it-tliet lingwi li kienu użati. U ħafna drabi il-pattern huwa pjuttost l-istess. Jiġifieri inti għandek it-Taljan użat anke fil-kuntest tal-almanakki għal klassi iktar aġevolata, għal klassi medja, għal klassi illi kapaċi taqra it-Taljan. U allura għandek l-almanakki Taljani. B'kontenut daqsxejn iktar elevat, b'tip ta' letteratura daqsxejn iktar elevata, ħafna drabi biżjed informazzjoni milli wieħed jistenna f'almanakk iktar bażiku bil-Malti. Pereżempju, fenomenu interessanti huwa l-evolviment tal-almanakk kważi tantu elaborat isir speċi ta' yearbook bħalma kellek il-gwida ġenerali di Malta. Imbagħad kellek l-almanakki bl-Ingliż, jekk insemmu wieħed minnhom pereżempju Mjur. L-almanakk ta' Mjur. L-almanakk ta' Mjur ukoll interessanti għandek iktar il-perspettiva Ingliża, naturalment irid jagħti każ tal-komunità Ingliża illi kellek f'Malta. Interessanti pereżempju illi jibda jidħol ukoll f'Tamjur, imma mhux f'Tamjur biss f'Mjur wieħed minn tal-bidu, l-immaġini, l-illustrazzjoni, l-inċiżjoni, l-litografija. L-almanakki Maltin bil-mod il-mod ukoll bdew jevolvu. Wieħed għandek diversi almanakki illi damu ħirġin għal perjodi twal, wieħed jista' jsemmi ftit eżempji forsi hawnhekk. Pereżempju, l-almanakk tad-Dar ta' San Giuseppe. L-almanakk tad-Dar ta' San Giuseppe beda joħroġ madwar il-bidu tas-seklu 20. L-idea kienet illi inti għandek l-Istitut ta' San Giuseppe fejn għandek is-subien orfni hemmhekk, kienu jiġu malma snajja u fost is-snajja malma f'dan l-istitut appuntu kienet is-snajja tal-istampar. U allura għandek dal-almanakk stampat fid-Dar ta' San Giuseppe qed jgħin bil-beħ tiegħu il-dal-istitut biex jista' jinżamm dal-istitut. U kellek sistema ta' networking qawwija ħafna, jiġifieri il-marketing tagħhom l-istess interessanti ħafna. Jiġifieri l-almanakk ta' San Giuseppe kif inhu marketing, inti qed jgħidlek isma' dan għat-tfal fil-bżonn, għat-tfal foqra, għat-tfal li qed jitolbu għalikom, kull min jagħmel sottoskrizzjoni, u mbagħad kien ikollok affarijiet oħra dik li kienu jgħidula l-opera tal-Buona Morte. Mela inti ikollok l-almanakk, meta jkollok xi ħadd qribek li jmut jew tmut inti iniżluk fl-almanakk u jsir talba lik. Jiġifieri kellek dan marketing strategies, da wieħed minnhom.
Almanak ieħor interessanti, bidu tas-seklu 20, dak li huwa magħruf bħala l-Almanak tal-Patri. L-Almanak tal-Patri, il-Patri kien ċertu Patri Odorik Grima li kien Awċi, u Patri Odorik Grima beda joħroġ dan l-Almanak astronomiku. Jiġifieri dan l-Almanak illi l-enfasi tiegħu kienet fuq it-temp li ħajkonna, kien jinkludi pereżempju dawk li kienu jgħidulhom l-irwigel, għandek jiġifieri huwa almanak ta' interess kbir. Daw kellek diversi minnhom. Fost dawn l-almanakki insibu wieħed imsejjaħ l-almanak tal-Bidwi. Dan kellu żewġ ħarġiet biss. Wieħed mill-iżjed almanakki interessanti u importanti huwa l-almanak tal-Bidwi. It-titlu speċifikament tiegħu kien l-almanak tal-Bidwi. Issa, dan l-almanak tal-Bidwi kien ġie pubblikat fuq inizjattiva tas-soċjetà agrarja, jiġifieri Malta f'nofs is-seklu 19, bdew jitwaqfu dawn is-soċjetajiet fosthom is-soċjetà agrarja. L-idea kienet illi taġevola tgħin il-produzzjoni agrikola tal-pajjiż. Ippubblikaw ħafna xogħlijiet dawna fil-maġġoranza kbira tagħhom bit-Taljan, kienet soċjetà li damet ħafna attiva, kienet soċjetà li torganizza esibizzjonijiet, wirjiet agrikoli, eccetera. Tat kontribut kbir. Wieħed mill-affarijiet interessanti li għamlet kienet appuntu illi għal sentejn ippubblikaw almanak għal-Bidwi, speċifikament għal-Bidwi. Jiġifieri dal-almanak mhuwiex almanak tas-soltu, imma huwa xahar b'xahar xogħol il-Bidwi Malti matul dak ix-xahar. Allura kull paġna għandek ix-xahar li ma' hu, it-tip ta' xogħol illi wieħed għandu isir fil-kuntest tal-bidja Maltija, imbagħad ikollok ukoll xi pariri oħra x'għandek tkabbar il-Bidwi Malti li forsi wasal iż-żmien li jibda jesperimenta b'uċuħ ta' raba ġodda. Mbagħad ħafna drabi jkollok anke xi qwiel, xi għajdut li huma marbuta ma' dak ix-xahar. Dana qed nitkellmu f'nofs is-seklu 19, ġifieri dana ħareġ l-ewwel darba fl-1849, it-tieni darba fl-1850. Dawk iż-żewġ almanakki li nafu li qatt ħarġu bil-Malti. Allura għandek test bit-Taljan imma mbagħad għandek ukoll it-test bil-Malti. Huwa fost l-eqdem kitbiet speċifikament fuq il-bidja Maltija li għandna bil-Malti dan. Jiġifieri l-importanza tiegħu hija kbira. Jiġifieri kellek ukoll fih pereżempju pariri li jingħataw lill-bidwi minn dawk li għandhom l-art. Jiġifieri s-sitwazzjoni naturalment kienet kellek is-sidin tal-art, illi l-art qiegħda għand il-bidwi u għand il-gabillott illi jaħdem l-art, imma huwa wkoll fl-interess tal-proprjetarju ta' sit tal-art illi il-produzzjoni tiżdied. U allura ħafna drabi kien ikollok daw in-nies illi mhux huma qed jaħdmu l-art, dawn ħafna drabi huma n-nobbilta Maltija, da mhux se jċappa sideh bil-ħamrija, imma li kienu jieħdu interess fuq l-evolviment bil-mod il-mod x'qed jiġri fl-Ewropa ta' bidja iżjed xjentifika. U ħafna drabi issib dawn il-pariri minn għandhom appunt inklużi f'dal almanak. Insibu wkoll hekk imsejjaħ gwida ġenerali. Il-gwida ġenerali kien wieħed mill-iżjed tip ta' almanakki ħansejħulu hekk illi kellek f'Malta. L-istess kien taħlita ħanajdu hekk bejn almanak u bejn dak illi wara sar il-yearbook. Jiġifieri inti għandek ktieb joħroġ kull sena, kultant kien joħroġ ikopri sentejn ukoll, illi għandek ħafna tarif ta' natura ġenerali primarjament dwar Malta. Il-gwida kien popolarissimu,
kien popolarissimu mhux biss man-nies komuni imma anka man-nies tal-kummerċ, man-nies mal-professjonisti, kien ikollok pereżempju iżjed tard listi ta' dawk tal-Maltin ta' ċertu kalibru fejn joqogħdu bil-mod il-mod lejn l-aħħar issues anka bin-numru tat-telefon tagħhom, dan qed nitkellmu ammonti żgħar ta' nies dak iż-żmien sal-1940. Imma huwa iktar għall-klassi medja, għall-klassi kummerċjali, u l-istess kienu żgħat ħafna u interessanti ħafna għall-ammont ta' riklamar illi kont issib fih, kont issib riklamar fil-paġi normali, imbagħad kien ikollu sezzjoni sħiħa ta' riklamar ħafna drabi b'karta kolurita aktar attraenti fl-aħħar tal-volum. Jiġifieri dan qed nitkellmu fuq perjodu twil, qed nitkellmu jiġifieri beda joħroġ fl-aħħar tas-seklu 19 u baqa' joħroġ sal-1940 meta mbagħad il-gwerra waslet għat-tmiem tiegħu dan. Issa naraw waħda mill-itwal pubblikazzjonijiet ta' almanakki, il-Pronostiku Malti. Il-Pronostiku Malti huwa l-iktar almanakk importanti fl-istorja ta' dawn l-almanakki Maltin għaliex huwa l-iktar wieħed illi dam jiġi ppubblikat. Fil-fatt insibu illi l-ewwel ħarġa kienet pubblikata fl-1897 u l-aħħar ħarġa ħarġet 100 sena wara propju fl-1997. Fuq medda ta' 100 sena tista' tara f'dan l-almanakk l-iżvilupp li għaddiet minnu d-dinja u Malta. Il-fundatur tiegħu kien Giovanni Muscat, taħt id-ditta ta' Giovanni Muscat, imma dak iż-żmien kienet tiġi msejħa il-Malta Herald, kienet magħrufa wkoll bħala Malta Herald għaliex kienet ikollha gazzetta, ġifieri kienet toħroġ gazzetta regolari li kien jisimha Malta Herald u għalhekk kienet magħrufa wkoll bħala il-Malta Herald. Dan l-almanakk beda bħala wieħed modest, ftit paġni b'informazzjoni dwar festi, dati u avvenimenti importanti. L-iżvilupp tiegħu kien wieħed konsiderevoli. Meta Giovanni Muscat kienu ġew li setgħu jippubblikaw u anki jistampaw, allura bdew mhux biss ibijaw l-almanakki li kellhom bit-Taljan u kienu jinbijaw solt ukoll, imma iddeċidew li kien iż-żmien li joħroġ almanakk Malti. Bħall-almanakki l-oħra kien isegwi l-istess linja. Jiġifieri il-parti prinċipali kienet l-almanakk, jiġifieri l-ġranet tas-sena u bix-xhur u bil-festi tal-Qaddisin. Kien jinkludi wkoll tarif astronomiku bħal tbassir ta' dak li suppost kellu jiġri fis-sena li tkun ġejja bħal terremoti, martu u inkwiet politiku. Għalkemm dan ma kellu l-ebda bażi xjentifika, probabbilment kien għall-interess u l-kurżità f'dawk li kienu jixtru il-pronostiku biex jaraw jekk dak li bassar kienx ħajsir jew le. Kien fih iktar, pereżempju bħal min ikun fil-gvern dik is-sena jew meta jinbidel il-gvern jarġgħu jagħmlu min ikun fil-gvern u bl-ismijiet kollha kemm tal-membri tal-gvern u l-oppożizzjoni min ikun il-parlament biex niftehmu. Kienu għatu informazzjoni tal-membri tad-Diplomatic Corps, id-diplomatiċi li jkunu qegħdin Malta jew ta' Malta li qed iservu barra. U din l-informazzjoni kollha kienet informazzjoni li wieħed kemm jaqbad il-pronosku u jsibha. Xi ħaġa oħra li llum forsi ma daqshekk popolari hija s-sawm li fil-passat kien obbligatorju skont il-liġijiet tal-Knisja. Fil-fatt insibu li sa mill-ewwel ħarġiet tal-Pronostiku Malti, kull ġurnata li fiha kien obbligatorju s-sawm kienet immarkata biex dak li jkun ikun jaf li dik il-ġurnata kellu jsum. Għalkemm biż-żmien il-liġijiet tas-sawm inbidlu anke mill-Knisja stess, fil-aħħar ħarġa tal-Pronostiku insibu digriet li kien ħareġ bejn l-Isqof ta' Malta Giuseppe Merċieqa u l-Isqof ta' Għawdex Nikol Kawki fejn fih kienu qegħdin jaġġornaw ir-regoli dwar is-sawm kif kienu aġġornati skont ir-regoli tal-Knisja dak iż-żmien. L-iżvilupp ġab miegħu element qawwi ta' letteratura bil-Malti. Diversi awturi bdew jużaw l-almanakk bħala pjattaforma għal karriera letterarja.
Sa mill-ewwel ħarġa tal-pronostiku Malti tal-1897 insibu 4 poeżiji fil-inklużi li kienu kollha bil-Malti. U di tradizzjoni kompliet f'kull ħarġa tal-pronostiku sakemm imbagħad fl-1924 id-ditta Giovanni Muscat għamlet konkors bi premju ta' 2 liri għall-ewwel premju u lira għall-ewwel għat-tieni premju għal poeti Maltin biex jieħdu siem. U il-poeżiji jiġu pubblikati fil-pronostiku. Dan il-konkors baqa' jsir għal diversi snin wara u kien importanti ħafna l-letteratura Maltija għaliex introduċa bosta poeti Maltin għall-udjenza ġenerali, fosthom il-poeta magħruf Rużar Briffa. Fost poeti oħra li jisimhom baqa' magħruf u li insibu xogħlijiet letterali tagħhom fil-pronostiku Malti insibu l-Anton Buttigieg, ex-President tar-Repubblika, José Arlando, Juan Mamo, Mary Mejlaq u Carmenu Vassallo, il-poeta tan-Nirien. Se naralkom silta minn poeżija li nsibu fil-pronostiku Malti. Tobodni. Kemm kont ibleħ, mort ħabbejtek, aħjar qatt ma rajtek jiena, int li l-ħajti biddiltili, tlift li lena, bdejt li l-piena. Kemm il-darba ħfirtlek jiena, kull nuqqas minn ġewwa qalbi. Mal-ġid tiegħi sefadeni, int tal-xej qatt ma smajt talbi. Minn barra l-kitbiet insibu diversi ritratti ta' Malta fl-imoddi. Anke dawn huma xhieda tal-bidla li seħet fis-soċjetà Maltija tul il-100 sena li fihom kien ippubblikat dan l-almanakk. Fuq medda ta' 100 sena l-pronostiku jixed ukoll l-iżvilupp li sar fl-istampar. Fost dawn l-iżvilupp insibu l-istampar tar-ritratti fil-kodba. L-ewwel ritratt li ġie stampat fil-pronostiku kien fl-1903 u dan kien b'tifkira tal-benefattur kbir Fra Diego Bonanno li kien għadu kif miet is-sena ta' qabel. Imbagħad żvilupp importantissimu li jorbot il-pronostiku ma' l-istampar tar-ritratti huwa il-ħarġa tal-1922 fejn insibu l-ewwel darba ritratt bil-kulur stampat fi ktieb. Dan kien ritratt ta' li juri il-Furjana mill-naħa ta' Bib il-Belt tal-fotografu Kassar u li kien dak iż-żmien ma kienx hawn il-fotografija bil-kulurat, imma kien hawn il-fotografi kienu jagħtu l-kulur li r-ritratti huma bidejhom. U dan huwa ritratt mod il-kulur mill-fotografu. U kien stampat għall-ewwel darba kien huwa l-ewwel ritratt stampat bil-kulur f'Malta. U taħtu il-caption tiegħu tgħid li dan huwa xogħol ġdid tal-Malta li kien stampat mill-istamperija tal-Herald. Għaliex għand Giovanni Muscat kienet stampata wkoll il-Gazzetta tal-Herald, il-Daily Malta Herald. Ħaġa li forsi ma nagħtux daqshekk każ llum il-ġurnata għax imdawrin biha kull sekonda ta' ħajjitna hija r-reklamar. Bla dubju li dawn ir-reklami kellhom ukoll l-importanza tagħhom f'dawn l-almanakki. Minħabba l-popolarità tiegħu fil-pronostiku Malti insibu riklami ta' kull ġeneru, ikel, xorb, sigaretti, karozzi, muturi, anke saħansitra ta' armi u pistoli. Dana jirrifletti wkoll il-tibdil fil-mentalità tal-poplu. Illum m'intix ħassib riklamar ta' armi u pistoli, għassa s-sigaretti illum ma dik issib taqsek popolarment, aħseb wara ta' dawk l-affarijiet. Dawna kollha jiġdu l-epoka li fihom kienu pubblikati dawn ir-riklami u kif kienet il-mentalità f'dawk iż-żminijiet. Jgħidu wkoll li kull bidu għandu tmiem. Dan jgħid ukoll għal dan l-almanakk. Mela l-aħħar pronostiku kien fl-1997. Sewa, dak kien l-aħħar wieħed li ħareġ. Meta fl-aħħar bdew jindunaw, bdew jiddeħlin il-computers, bdew jiddeħlin ħafna anki kodba differenti. Il-pronostiku ma bedix jimbih, ma bedix jiġi infittex daqskemm kien ikun qabel, sewa, u iddeċidew li waqfuh. Jiena niftakar meta waqfuh u dispjaċina ħafna x'kont veru anke niftakar papa tiegħi meta kont żgħira kienu dejjem imorru għand Ġoff Muscat ħajjixtru il-pronostiku Malti. Ġifieri, għax kien kif konna ngħidu fil-bidu kien xi ħaġa li
Matul iż-żminijiet żdiedu fil-paġni, għax beda biftit u mbagħad għamela kważi 300. U wasal fit-tmiemu għax kull żmien għandu tmiemu speċi u iddeċidew jieqfu għax l-iktar li wieħed beda jfittex ħafna drabi bl-internet malajr issib kull ma trid illum il-ġurnata u ddeċidew li jieqfu. Min almanakki li forsi fi żmienhom ma kellhomx daqstant importanza, illum nistgħu napprezzaw il-minjera ta' informazzjoni li fihom u kif dawn ituna ritratt differenti ta' kif is-soċjetà żviluppat. Fil-programm li jmiss se nħarsu lejn xi xogħlijiet letterarji u kritiċi tal-kittieb Oliver Friġġieri. Għal darb'oħra.